tajba mill-Orfew mill-Gżira u grazzi tal-merħba sabiħa li tajtu lill-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela. Insellmilkom u nilqakom għal din l-attività politika b'rabta mal-kampanja elettorali tal-Partit Laburista bit-tema Is-saħħa lil Maltin li fl-aħħar mill-aħħar se twassalna l-elezzjonijiet ta' 8 ta' Ġunju li ġej. Insellem lil dawk ukoll li qed isegwuna fuq il-mezzi soċjali tal-Partit Laburista u anke l-istazzjonijiet Wan. Qabel nagħtu bidu għal din l-attività bix-xira insellmu lil kandidati kollha tal-Partit Laburista li se jikkontestaw fil-lokal tal-Gżira. Tania Borċ, Ian Buħaġar, Neville Ketkuti, Ralph Manġon, Ryan Xiberras u Martin Vella. Issa nistieden biex jindirizza din l-attività politika l-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela. Grazzi Gżira ta' del-merħba verament sabiħa, grazzi minn qalbi. Dal-pajjiż Malta għandu wis iktar x'jaqdu milli x'jifirdu. U dik hija l-għajta tagħna ta' is-saħħa lil Maltin. Is-saħħa l Maltin għax pajjiżna u l-poplu tagħna huma żgħir wisq biex jinfired kemm f'Malta stess u speċjalment ġewwa l-Ewropa. Forsi kienet tkun faċli llum niġi hawn u ngħid ħankun partiġan. Jew inħabbat fuq it-tnabar biex niġbor it-truppi ħalli nilqa' għall-gwerra qaddisa li jrid jagħmlilna ħadd ieħor. Iżda il-messaġġ tiegħi lilkom huwa wieħed ta' għaqda nazzjonali. Fejn hemm il-firda aħna rridu nibqgħu nkunu l-aġenti tal-għaqda. Fejn hemm min irid jiżra l-mibeda aħna rridu nkunu l-aġenti tal-imħabba. Lil-Għawdex u Malta jien inħobba wisq biex inħalli l xi ħadd li jipprova jifridna. Dal-partit tagħna li kollha kemm aħna u tant inħobbu jibqa' b'saħħtu sakemm jibqa' lejali lejn il-valuri li jsawruh, il-ħarsien tal-ħaddiem, il-ħarsien taż-żgħir, il-mobilità soċjali, il-ġustizzja soċjali. U mbagħad kull meta kien meħtieġ dan il-partit inbidel, dan il-partit irriforma biex seta' jkun f'pożizzjoni li jħares dawk il-valuri li twaqqaf għalihom. Qatt u nerġa' ngħid qatt m'għandna ninsew aħna għaliex qegħdin hawn. Għalhekk l-għażla ta' 8 ta' Ġunju hija waħda kruċjali għal pajjiżna. Għażla biex ittuni s-saħħa li nista' nibqa' mmexxi lil dan il-partit fit-triq tas-sewwa, it-triq li taqgħad u mhux it-triq li tifred, li bit-tajjeb il-ħafna tajjeb li jagħmel dan il-partit bin-nuqqasijiet u nuqqasijiet kellna wkoll. Iżda tal-partit wettaq dak li wiegħed. Iva, dan huwa gvern tan-nies, gvern li jaħdem, gvern li jwettaq. Fuq kollox huwa partit fil-gvern li jibqa' l-uniku forza politika f'pajjiżna b'viżjoni, bil-kuraġġ u bis-saħħa li jagħmel minn pajjiżna pajjiż ta' suċċess. L-għażla mbagħad fit-8 ta' Ġunju hija wkoll bejna u bejn partit fl-oppożizzjoni li moħħhom kollha kemm huma biex jinfexxu fin-negattività u mingħajr
ebda forma ta' viżjoni. L-uniku manifest tagħhom kienet inkjesta maġisterjali. Proċess verbal ta' inkjesta maġisterjali, dead ċar kristall. Illi għalihom l-iktar jum importanti kien dak tal-lum. Tafaw l-isforzi kollha tagħhom hemm, kollha kemm huma. Għalejna l-aktar jum importanti jibqa' dak ta' 8 ta' Ġunju. Għaliex fil-waqt illi l-proċessi illi għandhom isiru fil-qrati iridu jsiru biex toħroġ il-verità u l-poplu jixraqlu il-verità u anke l-ġustizzja, imma mbagħad jiena għandi mandat qawwi biex fisimkom immexxi dan il-pajjiż dejjem il-qudiem u dak il-mandat se naqdih. Għalhekk fuq in-naħa l-oħra mela għandna l-partit, il-partit tagħna fil-gvern li jaħdem u jaħdem għalik. Anzi, jaħdem bis-saħħa tiegħek. U għalhekk illi jiena nerġa' niġi għandkom u nerġa' nitlob il-fiduċja b'saħħitha tagħkom fit-8 ta' Ġunju. Għax mingħajrkom aħna m'aħna xejn. Għalhekk is-saħħa f'idejkom. Araw ħadd ieħor imma, araw ħadd ieħor jemmnu li jistgħu imexxu huma anke mingħajr l-appoġġ tagħkom, jemmnu li jistgħu jiggvernaw mingħajr il-mandat tagħkom u jemmnu għalhekk tafu għaliex ma nbidlux u ma neħħewx l-arroganza illi ħakmithom meta kienu fil-gvern. L-istess arroganza, l-istess sens ta' superjorità, l-istess ton ta' elitiżmu jew imexxu huma jew ikissru u jħassru. Dik l-attitudni intom in-nies għax għandkom is-saħħa f'idejkom u dik is-saħħa tridu żommuha f'idejkom, irrifjutajtuha. Dik l-attitudni għal darba, darbtejn, 3 darbiet u konvint li se terġgħu tirrifjutaw l-arroganza tagħhom fit-8 ta' Ġunju. U araw id-differenza. Jien niġi hawnhekk b'sens tumilta, nitlobkom tisilfuni il-fiduċja biex jibqa' jkolli mandat b'saħħtu biex bis-saħħa tiegħu imma nagħmlu l-ġid. U dak il-ġid nagħmluh flimkien. Iva, mhux kollox perfett. Iva, żbalji jsiru wkoll. Imma għax għandna l-umiltà, għax għandna l-kuraġġ, għax għandna s-saħħa nibqgħu nirriformaw. It-tmexxija tiegħi mbagħad hija prodott ta' dak kollu miġbur flimkien. Tmexxija li ma setgħetx ma tibnix fuq il-ħafna u ħafna tajjeb li sar, imma tmexxija li fejn kellha bżonn tirriforma rriformat u hekk se tkompli tirriforma. U tafu għaliex irriformajna u mhux se nibża nibqa' nirriforma għaliex hekk jixirqilhom l-attivisti ġenwini ta' dan il-partit li qegħdin hawnhekk imdawrin miegħi. L-attivisti ġenwini bħalkom li jagħtu ħajjithom għat-twemmin għall-prinċipji tagħhom. Il-lejaltà lejkom, lej kull min huwa ġenwin u lejn il-poplu Awċi u Malti għax l-aħna akbar mill-jiena. U kien propju dak il-mandat li tajtuni intom, dak il-mandat li tani il-poplu. Mhux Malta tal-aħna u l-intom imma Malta flimkien. U fit-8 ta' Ġunju għalhekk għandi bżonn l-appoġġ b'saħħtu tagħkom biex l-1000 proposta ta' Malta flimkien isiru 1000 kisba għalikom. Vot b'saħħtu biex b'dan l-ispirtu nibqgħu naħdmu kull minuta, kull siegħa, kull jum ta' kull ġimgħa u ta' kull xahar. U għax aħna mbagħad
qed naħdmu waqt li ħadd ieħor moħħu biex ikisser qegħdin jippruvaw jirredikolaw ir-riżultati illi qed niksbu. Serħu raskom imma u serħulhom rashom ukoll l-investimenti ġejjin u se jibqgħu jiġu lejn Għawdex u Malta tagħna. Jekk irċivejtu stipendji jola ħadtuh is-sena l-oħra u se jibqa' jola. Il-pensjonijiet żidnihom sena wara sena u se jibqgħu jiżdiedu. Il-prezzijiet tal-enerġija rraħħasnihom, żammejnihom irħas u se jibqgħu irħas. Il-prezzijiet fil-ħwienet żammejnihom stabbli u se nżommuhom stabbli. L-ekonomija kabbarnija qed tkompli tikber u se tibqa' tikber sena wara l-oħra. Ara taħsbu li elezzjoni jew mhijiex aħna xi darba se nieqfu naħdmu għax hekk niksbuha il-fiduċja minn għandkom. Ara ħadd ieħor ma jgħidulniex x'se jagħmlu jew x'beħsibhom jagħmlu għax ħadd ieħor il-pjan tagħhom tafu x'inhu li joħdulkom dak illi tajnikom. Ħadd ieħor il-pjan tiegħu huwa li jħott li jkiżru il-kisbiet kollha li ksibna bis-saħħa tagħkom flimkien. Mela mbagħad allura l-appell tiegħi huwa wieħed ċar, ejja ma nħalluhomx jisfukawna minn fuq is-suġġetti illi jolqtu lilkom ta' kuljum li tkellmuna fuqhom meta niġu għandkom. Id-dar inħabtulkom il-bibien, aħna rridu nibqgħu kompletament iffukati. Jien se nibqa' affukat u nibqa' affukat għax għandi l-fiduċja tagħkom. Fiduċja li tajtu ili biex inwettqu 1000 proposta. U biex nżommu ffukati fuq it-tmexxija tal-pajjiż fit-8 ta' Ġunju anka intom tridu tkunu ffukati fuq l-għażla li għandkom qudiemkom dakinhar. Għażla bejn titjib fil-kundizzjonijiet tax-xogħol għal kulħadd. Smajtuna nitkellmu fuq il-kundizzjonijiet tal-għalliema imma anke fuq il-kundizzjonijiet tax-xogħol tal-ħaddiema tal-kuntrattur. Jew mbagħad bejn min moħħu biex jattakka mingħajr ma joffru soluzzjonijiet ta' xejn. Għażla ċara bejn min irid ikompli jsaħħaħ id-drittijiet ta' kulħadd u jiddiskuti drittijiet ġodda wkoll jew min irid litteralment iżomm lil pajjiżna fil-Medju Evu. Għażla bejn min irid jaħdem ġewwa Brussell għalikom u biex nipproteġu l-identità ta' pajjiżna jew min irid imur Brussell biex javvanza l-karriera tiegħu jew tagħha biss. Għażla bejn min irid Malta maquda jew min irid imexxi politika li tagħmel ħsara lil pajjiżna. Għażla bejn min jaħdem jew min moħħu biex joħloq l-istejjer u jitajjar. Għażla bejn min irid imexxi l quddiem dan il-pajjiż jew min irid jipprova jkun populist akkost ta' kollox. Għażla bejn min irid pajjiż immexxi b'mod seren u min irid joħloq l-instabbiltà. Għażla fuq kollox bejn l-għaqda jew il-firda. Jien nażel l-għaqda, jien nażel li nkun magħkom, imma intom se tkunu miegħi. Mela jekk iva għejnuni fadal biss ftit jiem biex nikkonvinċu aktar nies, ftit jiem biex nispjegaw għalfejn hemm bżonn vot qawwi favur il-Partit Laburista, ftit jiem biex nibatu sinjal ċar li l-arloġġ mhux se jitraġġa lura. Is-saħħa f'idejkom, is-saħħa lill-Gżirjani, is-saħħa lill-Lawċin u s-saħħa lill-Maltin. Grazzi. Dak l-intervent
tal-event wasalna fit-tmiem ta' din l-attività politika. Nfakkarkom fil-Mastreli li se jkun qed isir nhar il-Ħadd li ġej fiż-Żejtun fl-10 ta' filgħodu u nfakkarkom ukoll fit-Together in Concert tas-6 ta' Ġunju f'Taqali. Grazzi u l-kumplament tas-serata tajba.